Qed inressaq talba skont l-Ordni Permanenti 13 sabiex il-Kamra taġġorna biex tiddiskuti ħaġa ta' importanza pubblika urġenti, is-sitwazzjoni li żviluppat b'mod allarmanti fl-aħħar ġranet u sigħat b'rabta mal-imxija tal-COVID-19 f'pajjiżna. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech talab li l-Parlament jiddiskuti b'urġenza s-sitwazzjoni li żviluppat fl-aħħar sigħat f'pajjiżna tul is-seduta tal-Parlament l-4 wara nofsinhar. Illum pajjiżna irreġistra rekord ta' 510 każ ta' persuna li riżultat pożittiva għal COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa. Illum il-ġurnata f'pajjiżna għandna aktar minn 3100 persuna li hija infettata bil-COVID-19. Is-sitwazzjoni tant hija gravi li fl-Isptar Mater Dei kellha tinfetaħ il-5 Intensive Therapy Unit. Din hija sitwazzjoni ta' emerġenza li jeħtieġ li tiġi indirizzata b'mod immedjat u b'mod deċiżiv mill-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna. Madankollu l-Prim Ministru Robert Abela oġġezzjona għal din it-talba u qal f'diskors miżgħut botti partiġjani li kien ilu ġurnata jiddiskuti mal-esperti u li kien se jkun qed iħabbar miżuri ġodda fi ftit sigħat. Kien hawn li l-Kap tal-Partit Nazzjonalista talab lill Prim Ministru jgħid jekk kienx se jiddiskuti jew le. Sur Prim Ministru tgħidilna iva jew le jekk irid iċaħħad l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż minn diskussjoni fuq l-iktar ħaġa serja li qed teffettwa lil kull Malti, lil kull Awċi. Din hija d-domanda. Jiena, Sur President, għadda żmien li nużaw l-istituzzjoni tal-pajjiż biex nippruvaw nieħdu min-naħa tal-Gvern xi jiskurjaw punti politiċi. Is-Sur il-Prim Ministru, l-Onorevoli Prim Ministru, irid jgħidilna u x'qed jaqbel jew le. Għal dak li kien qal il-Prim Ministru Bernard Grech wieġeb li dan jixed eżatt l-importanza li jkun hemm diskussjoni. Dak li għadu kif qal l-Onorevoli Prim Ministru qabel dan l-intervent u issa ikompli jikkonferma li l-għamel ġurnata jiddiskuti, ikompli jikkonferma kemm huwa tassew bħalissa importanti illi niddiskutu dan is-suġġett. Grazzi. Din hija konferma ta' importanza nazzjonali. L-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia wara li ddelibera fuq it-talba qal li fid-dawl tal-istqarrija tal-Prim Ministru li kienu se jitħabbru miżuri ġodda fi ftit ħin kien se jiskeda d-diskussjonijiet għall-ewwel ċans, jiġifieri għall-ħamis.